Dikjarazzjoni falsa u deputat parlamentari fost liktar qrib il-kap nazzjonalista Simon Buzutil. Dawn u l elementi ewlenin ta' inkjesta l-kontenut ta' mistenni kun żvelat mil-ġurnal kull ta' għada. Inkjesta li minnkeja li kienet lesta qabel il-Partit Nazzjonalista Spiċċa mil-gvern inżammet mistura u dan id-deputat tħalla jikontesta l-elezzjoni ġenerali. Il-ġurnal kulħadd ta' għadha mhux bis mistenni jiżvela isem dan id-deputat, imma mistennija dettalji dwar x'kien l-aġir tiegħu fi żmien li Simon Busuttil kien delegat speċjali ta' Lorenz Gonzi. Id-detalji li se jkunu żvelati għadha mhumiex l-ewwel dettalji li qed iqajmu dubi dwar il-livelli etiċi li Simon Busuttil jitlob mid-deputati tiegħu. Lejn-aħħar tas-sena li għaddiet kien żvelat li l-eks Ministru Karmelo Mifsud Bonniċi kien waqqaf passi dixxiplinari f'każ fejn hemm mewt ta' persuna. Fil-waqt li fl-aħħar jim sar magħruf li Tonjo Fenek ta' direct order ta' 400.000 euro jumbis qabel l-elezzjoni ġenerali. F'dawn il każi Simon Buzutil jow ma' għalxejn, jew sa' sitra id-defenda lil min kien involut.